Anzjan ta' 75 sena ttieħed lejn l-isptar Mater Dei għall-kura wara li waqa' madwar solar u nofs f'inċident li seħħ fl-imqabba. Net News jinsab informati li l-każ seħħ ftit wara d-9 u nofs ta' filgħodu fit-triq Ħall-Kirkop fl-imqabba meta r-raġel kien qed jagħmel xi xogħol fir-razzett tiegħu u għal xi raġuni tilef il-bilanċ u waqa'. Fil-post intbagħat tim mediku mill-Isptar Mater Dei li ħal ir-raġel għall-kura kif ukoll uffiċjali tal-Pulizija u tal-Protezzjoni Ċivili. Ir-raġel sofra ġrieħi gravi fost oħrajn f'rasu. Sewwieq li nqaleb bil-vettura tiegħu kmieni matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd abbanduna u telaq mill-post qabel waslu l-uffiċjali tal-Pulizija. Il-każ seħħ għall-ħabta tas-sija tal-Ħadd filgħodu meta persuni rrappurtaw lill-Pulizija li kien hemm vettura maqluba f'nofs ta' triq f'xatt l-Assara tal-Eneb. Fost dawn mara li kienet qed issuq flimkien ma' binta li kienet passiġġiera u li tilfet il-kontroll tal-vettura tagħha. Dan hekk kif matul it-triq kien hemm ammont konsiderevoli ta' żejt apparti ħġieġ u tifrik mill-vettura maqluba. Minkejja dan jidher li s-sewwieq tal-vettura li nqalbet ma sofrix ġrieħi hekk kif il-Pulizija mhix infurmata b'xi ħadd li mar l-isptar għall-kura.